Il-Bubble Festival huwa festival ta' mużika u arti kontemporanja fejn l-għan prinċipali u li jgħin biex jinġabru fondi bris il-proġett imniedi mill-organizzazzjoni KISS Afrika. Din is-sena permezz ta' donazzjonijiet, dan il-festival mimli b'attivitajiet kulturali u artistiċi se jsir bejn is-7 u d-9 ta' Ġunju fil-ġonna tal-Buskett. L-organizzatur Duncan Fenech spjega kif 10,000 persuna se jkunu qed jibbenefikaw permezz ta' impjant tal-ilma u sistemi sanitarji fiż-żona ta' Gurage li tinsab 200 km il barra mill-belt kapitali tal-Etjopja Addis Ababa. Il-fundatur ta' KISS Afrika Duncan O'Flaherty tkellem ma' One News dwar il-proġett u fuq il-bżonn għal-fondi fejn fisser li dan il-proġett jiswa mal-100,000 euro. Il-proġett bażikament ġi approvat minn Water Expert ta' Malta Marco Cremona u jinvolvi ħafna xogħol. Ġej jiswa xi 100,000 ċirka xi daqshekk f'dak l-ambitu. Il-komunità hemmhekk ta' Gurage fejn dal-proġett ħajseħħ ħajġbor fondi ta' ċirka 10,000 euros u il-bqija ħanġbru aħna fuq il-medja ta' forsi 3-4 snin. Dak għadna rridu naraw skont ovvjament il-fundraising events li jsiru għawek. Dan kienu ovvjament oġbitu l-ideja ta' Water Project semmejni The Bubble. Fost affarijiet oħra, ħafna affarijiet ħajkun hemm 50 cubic meter reservoir tal-ilma, xogħlijiet fuq pajpijiet tal-ilma. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-festival kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Kunsilli Lokali José Herrera fejn faħħar din l-inizjattiva. Huwa qal li l-aspett importanti tal-kultura hija l-kreattività u din tgħin biex issaħħaħ ir-ruħ. Barra li ju investiment għal pajjiżna, l-industrija tal-kreatività tagħti kapital kemm artistiku kif ukoll finanzjarju. Din tiġġenera ma' 7% tal-ekonomija Maltija u għalhekk huwa ġess sabiħ li permezz ta' talent Malti dan il-festival qed jgħin pajjiż tat-tielet dinja.